Il-Korp tal-Pulizija nieda servizz ta' komunikazzjoni ġdid permezz tal-Facebook Messenger bilan li l-pubbliku jirrapporta kull xorta ta' każijiet jew jitlob għall-għajnuna tal-Pulizija. Permezz ta' dan is-servizz ġdid il-pubbliku jista' jibgħat sempliċi messaġġ fuq il-paġna uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Dan wara bidla li saret fl-aħħar jiem fejn il-paġni se qed tiġi sorveljata minn taqsima ġdida fil-Korp. Mawa News l-Ispettur David Buġeja spjega li issa l-pubbliku għandu mezz ieħor kif jista' jagħmel kuntatt mal-Pulizija minn barra in-numri telefoniċi tal-112 u l-119 jew li jmur f'xi assa tal-Pulizija. Is-sistema tal-Messenger li dak li jkun jista' jaċċessaha billi jidħol fil-page tal-Malta Police Force u minn hemmhekk ikun hemm buttuna biex inti tagħfa send message u jdaħlek fil-Messenger normali li ħafna mdorri jinbih tal-Facebook. Dik is-sistema issa qiegħda tiġi monitored 24/7 mill-istess nies li jkun jirrispondu l-calls meta inti tċempel 119 jew 112. Spjega li qabel il-messaġġi kienu jiġu segwiti biss mit-taqsima tar-relazzjonijiet pubbliċi u l-medja u għalhekk hemm ma kellix is-seta li twieġeb mod immedjat. Control room jirċievu l-informazzjoni u mill-ewwel jibgħatu l-pulizija konċernati fuq il-post, pereżempju jibgħatu tal-RAU, jibgħatu s-sezzjoni tat traffiku, jibgħatu tad-distrett mill-ewwel fuq il-post. Allura hekk aħna naqqasna wkoll il-man in the middle. Qed jirċievu l-informazzjoni diretta għall control room u qed tgħaddi mill-ewwel għall-pulizija li hemm fit-triq sabiex ikun jista' jgħin iċ-ċittadin. L-Ispettur Buġeja qal li fl-ewwel jiem minn tnieda s-servizz diġà qed jużaw ammont kbir ta' nies li qed jirrappurtaw kull xorta ta' każijiet b'mod aktar komdu. Forsi qed jiġi nnutat bniedem li qed iħuf f'ċertu akwati. Qed ikollna ħafna dawk li jieħdu ritratt u jibgħatuh il-pulizija sabiex aħna nkunu nistgħu nagħmlu preliminary investigation min-naħa tagħna sabiex naraw x'jista' jkun qed jiġri. Jista' jkun affarijiet fuq ta' traffiku, jibgħatulna eżempju karozza pakata regolari jew forsi għamlet xi manuvra mhux posta, jibgħatulna dak it-tip u jibgħatulna wkoll każijiet li forsi jkunu ta' ċertu portata. Eżempju, traffic accident qed iseħħ dak il-ħin, dak li jkun qed jibgħatilna l-filmat u aħna qed nagħtu l-informazzjoni minn qabel jaslu l-pulizija fuq il-post ta' ma xiex ħajjiltaqgħu. L-Ispettur Buġeja saħaq li kull messaġġ li qed jasal għand il-Pulizija fuq il-paġna tagħha qed jiġi proċessat bl-aktar mod konfidenzjali u l-persuna tista' tibqa' anonima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.